L-isfidi li d-dinja tax-xogħol qed taffaċċja f'pajjiżna kienet il-qofol tad-diskorsi ta' numru ta' professjonisti waqt il-Business Breakfast il-ħaddiema f'Malta pjan fit-tul organizzat mill-Partit Nazzjonalista. Meta pajjiżna qed ikollu bżonn ammont ġdid ta' ħaddiema, ir-risposta mhux neċessarjament tkun il-wasla ta' aktar barranin. Iddikjara dan il-professur Godfrey Baldacchino, soċjologu li fakkar li pajjiżna għandu numru kbir ta' nisa, 40,000, li għandhom bejn is-16 u 60 sena li mhumiex fid-dinja tax-xogħol, dan minn barra pensjonanti li għadhom f'saħħithom u li nistgħu ninċentivawhom li jidħlu lura fid-dinja tax-xogħol. Gejtu Vella, konsulent u espert fir-relazzjonijiet industrijali, għalli pajjiżna qed jimxi l-qudiem grazzi għal dawk li investu f'pajjiżna, iżda ma rridux ninsew li dan irid isir b'rispett lejn il-ħaddiema. L-għajta ta' min mexxi f'pajjiżna m'għandix tkun kemm hawn nies jaħdmu ma kemm għandna nies li b'xogħol wieħed full-time ikunu kapaċi jsostnu l-familja tagħhom għaliex jagħmlu xogħol ta' kwalità b'kundizzjonijiet tajba. Id-Direttur Ġenerali tal-Assoċjazzjoni ta' min iħaddem Joe Farrugia qal li pajjiżna għandu bżonn strateġija li permezz tagħha nifhmu aħjar il-bidliet li qed isiru f'pajjiżna, tindirizza l-problemi li qed naffaċċjaw u b'dan il-mod imbagħad ikunu indirizzati wkoll l-isfidi li l-ħaddiema f'pajjiżna imma wkoll il-poplu Malti wawċi għandhom. Sta l-Gvern, iddikjara Farrugia, illi jkollu strateġija nazzjonali biex jara li l-ġid jitqassab b'mod ġust. Bil-kap tad-Dipartiment tal-Public Policy fl-Università ta' Malta, Anne-Marie Take, li qalet li f'pajjiżna mhux biss għandu bżonn aktar ħaddiema imma għandu wkoll nuqqas ta' ħiliet fost il-ħaddiema tiegħu u għalhekk li min iħaddem qed ikollu jdur għal barranin. Innutat li qed jinħolqu wkoll postijiet tax-xogħol ġodda għal xogħol innovattiv li jirrikjedi wkoll ħiliet differenti u ġodda. Min-naħa tiegħu il-kap tad-Dipartiment tal-Ekonomija tal-Università ta' Malta, Philip von Brockdorf, semma r-riskju li l-Maltini preferu jaħdmu fis-settur pubbliku bżieda fl-aħħar snin fl-ammont ta' impjegati ġodda mal-Gvern waqt li s-settur privat jiġi dominat mill-ħaddiema barranin. Għalli dan qed jagħmel lil pajjiżna bħal Arabja Sawdija fejn il-poplu jrid xogħol mal-Gvern iżda ddikjara li pajjiżna mhuwiex dan il-pajjiż. F'interventi minn dawk preżenti, il-President tal-General Workers Union, Viktor Karaki, fisser tema ta' pjan fit-tul għal dan il-Business Breakfast bħala Music to Our Ears. U koll għal-General Workers Union, il-Segretarju Ġenerali Josef Buġeja li ddikjara bħala tal-mistħija li anke fl-2018 qed nitkellmu fuq differenza fil-paga għabbażi tal-ġeneru minflok tal-grad li mara jew raġel ikollhom. Josef Vella mill-UHM Voice of the Workers qal li pajjiżna sfortunatament kellu falliment fl-edukazzjoni u preparazzjoni għad-dinja tax-xogħol. Appella biex kun hemm firda bejn l-edukazzjoni u x-xogħol anke billi jkun hemm Ministru tal-Edukazzjoni u ieħor tax-xogħol. Ikkritika wkoll outsourcing fejn anke entitajiet pubbliċi jgħaddu x-xogħol prinċipali tagħhom lil kuntratturi privati bil-konsegwenza li tinħoloq inugwaljanza fil-paga għall-istess xogħol fl-istess uffiċċju. Fakkar li qed tinħoloq ukoll problema biex il-ġenituri jaqdu r-responsabilità ta' ħaddiema fl-istess waqt li jaqdu wkoll dik ta' ġenituri tant li wħud qed ikunu sfurzati jitilqu xogħolhom. Interventi ieħor kien tal-President tal-Kamra tal-Ispiżjara u Viċi President tas-CMTU, Marianne Sant-Fournier, li talbet enfasi u investiment ferm ikbar fuq ir-riċerka fl-isfond l-istudji tax-xjenza fosthom fil-farmaceutika fejn pajjiżna għandu nuqqas ta' 200 spiżjar mhux jattiraw biżżejjed studenti. Graham Sansone mill-Union of Professional Educators qal li l-edukaturi lokali qed jaffaċċjaw 3 sfidi partikolari: nuqqas ta' rispett lejn l-edukaturi li jwassal biex il-professjoni ma tibqax attraenti, ftehim medjokri firmati riċentament u pagi medjokri. U Joe Woods mis-settur privati li jagħmel ukoll ħidma fil-volontarjat qal li pajjiżna għandu bżonn jagħmel viżjoni għaliex tribu mingħajr viżjoni jintilef. Pajjiżna kellu l-viżjoni tal-indipendenza tal-Unjoni Ewropea u għalhekk mexa l qudiem imma llum għandna l-isfida li l-viżjoni jrid joħloqha pajjiżna stess.